Il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela qal li l-ewwel darba fl-istorja il-ġid nazzjonali ta' Malta qabeż il-medja Ewropea. Il-Prim Ministru qal li dan ifisser li l-Gvern nexxielu jittrasforma l-ekonomija minkejja id-dinja għaddiet minn pandemija u għaddejjin żewġ gwerer. Futilajn il-Prim Ministru qal li ċifri pubblikati mill-Eurostat juru li għattini xahar infila komplu jonqos il-prezz tal-ikel u qal li dan huwa riżultat tal-miżura tal-Gvern Stabilità li permezz tagħha baqa' stabbli l-prezz ta' 450 prodott tal-ikel. Argumenta li waqt li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kien jabbi l-poplu bil-piżijiet, il-Partit Laburista fil-Gvern se jibqa' jkun it-tarka tan-nies anke jekk jura l-prezz tal-ikel minn barra. Il-Prim Ministru qal li din istabilità jirriflessa wkoll fil-prezzijiet tal-enerġija. Dr. Abela tkellem dwar Witilajn u qal din lokalità hija konferma l-Gvern iżomm kemmtu semma li fost oħrajn il-Gvern se jagħlaq l-impjant ta' riċiklaġġ ta' Sant'Antnin ħalli jsir spazju miftuħ u l-instabet soluzzjoni sabiex iż-żonqor jibqa' mhux mittiefes u ngħata lura lin-nies. Irrefera wkoll għall-eks pixxina nazzjonali u qal li din ukoll ħatgħaddi għand il-komunità ta' Witilajn sabiex ġara darba jitlesta l-proċess parlamentari din tiġi żviluppata f'pixxina ta' livell għoli sabiex tintuża mill-atleti. Il-Prim Ministru qal kif sar il-proċess ta' Hondo ir-Rumin sabiex ikun salvat darba għal dejjem l-istess ħajsir għall-bajja ta' Witilajn sabiex jiġu aġġornati l-pjani lokali u minflok issir marina il-bajja tibqa' tan-nies. Il-Prim Ministru refera għaż-żiediet fil-benefiċċji soċjali li fost oħrajn jinkludu l-ikbar żieda fil-pensjonijiet, il-bidu ta' tneħħija tal-inġustizzja li daħħal il-Partit Nazzjonalista meta ddeċieda li dawk imwielda qabel l-1962 jieħdu pensjoni differenti minn dawk li twildu wara, il-ħlas ta' mekkaniżmu addizzjonali tal-kola, it-titjib fil-pagament tal-in-work benefit u lotijiet għal-carers u żiediet fiċ-children's allowance. Dwar il-ħatra tal-President tal-Repubblika l-Prim Ministru qal li l-Gvern kellu l-kuraġġ ineħħi min ideh dan il-poter u l-pajjiż wera li huwa kapaċi jingħaqad f'mumenti importanti. Dr. Abela qal li se jibqa' jikkonvinċi lin-nies sabiex kulħadd jipparteċipa fil-proċess demokratiku ta' Ġunju li ġej ħalli fi kliemu ma jirbaħx min irid iwaqqaf il-progress iżda min irid li minflok jirbaħ il-pajjiż.